Fl-ħarjem ħarġet iktar minn qatqa l inkompetenza tal-gvern fejn tidħol il-kwistjoni ta' traffiku. Nalek kif il-poplu Maltu għawċi jum wara li ieħor qed ikompli jinqabad fit-traffiku kbir f'kull ħin tal-ġurnata. F'konferenza tal-aħbarijiet -ah li saret fit triq il-Kunsill tal europa f'ħalluqa mis Ministers Markent Nisamut, Joe Gilio David Aġus u mill-Kunsilliera Nazzjonalista Andrew Kassaru Fredrik Aquilina, il parti Nazzjonalista tkellem dwar is-sitwazzjoni tal-biża' li qed naraw fit-toroq Maltin samut spiega kif taħt il-lejber rajna toro li kontinuament jinqalaw biex ftit wara jirġaw jisiru minġdijt. Situazzjoni li għetwassal għal-ħafna ħela taħin fit traffiku u t-nidġis ma jaqtaċejn. Toro il-li kunu saru, senilu, sentajnilu, u l-istess toro jirġaw jinqalaw. Situazzjoni li l-lum saret il-farsa nazjonali. Tisman nis, ma tassir triq, la għagġer jajdu l-ekħanara ma Għalfejn, frot l-inkompetenza u n ta' pjanar ta' dan il-gvern. Ġawġilju għan li s sada da' manatat lebda soluzjoni għal-infrastruttura ta' pajizna bi problemi fit li ta' dak finanzjarju, dak ta' traffiku u dak ambientali. Għandek bosta toro li saru xolijiet fuqom u għatajjeb li jisiru xolijiet fuqom, tajjeb li jisir l-upgrading taħħom, pero mbaċ sfortunatament zmin dawn il toroq jalġaw jinfetħu jow jalġaw jridu jsiru. Minnaħatijaw il-kandidat tal parti Nazjonista tal-Parlament Ewropew David Aġus, fisser kif fl-ħar snir rajna gvern laburista bnuqqas ta' konsultazzjoni mal-Konsilli Lokali, kera unnek fejn appella għal-pjanar serju sabiex is situazzjonijiet jiġu evitati minnu fie. Laqqas mal-Konsilli Lokali, mal konsillera ma' kienem konsultazzjoni fuq dan il-xol, tant li sadolodu stess triq inħalqet u residenti ta' torro tal-vicin ta'ħallu għamma kellomx minn fej jistaw jitħlu għat tagħhom. Għalix, għalix hija nuqqas ta' konsultazzjoni kif l-kollegi Marku Ġew li ma jkunx koordinazzjoni, ma jkunx hemm metodu ta' kif isir ix-xogħol. Din il-ġimgħa pajjiżi spiċċa ġamjat fit traffiku minħabba nuqqas ta' pjanar minnaħa tal-Gvern. Għaliex triq li kellha tiftaħ fil-ħamsa ta' fil filgħodu spiċċat fetħet aktar minn tliet sigħat wara fl-eqel tar-raxawer bil-Ministru li dan seħħ minħabba problemi fil-konkos.